Ġimma bot mill-finali tal-Malta Eurovision Song Contest fiċ-ċentru tal-Firi u Konvenzjonijiet l-MFCC f'Taqali, ħaddiema tal-PBS għaddejjin b'ritmu tajjeb biex iwasslu żewġ xandiriet, l-ewwel waħda l-ħamis u l-oħra s-sibt fil-għaxija. Konkors annwali tant mistenni u pjattaforma prestiġjuża mhux biss għax joffri spazju għall-artisti lokali biex juru talent tagħhom, iżda tpoġġi lil Malta fiċ-ċentru ta' spettaklu mużikali fuq livell internazzjonali. Mill-bieraħ bdejna bl-ewwel preparamenti mal-artisti tagħna fejn il-bieraħ ġiġa għamlu l-provi tagħhom l-ewwel 9 artisti u llum għandna t-tieni set ta' 10 artisti. It-tnejn u tlieta ħajrġa' jkollna ejja ngħidu jerġgħu jaraw it-tibdiliet li nkunu implementajna wara li jkunu tawna huma ejja tawna l-feedback huma min-naħa tagħhom biex naraw x'għandhom biex jitejbu dejjem il-performance tagħhom. Fost l-artisti mistiedna matul iż-żewġ serati Scream Daisy u l-kantanti Jamie Cardona u Evan Grek bil-kanzunetti ġodda tagħhom. Għal din is-sena l-kantanti internazzjonali huma Tommy Cash magħruf għas-suċċess tiegħu Espresso Macchiato. U Baby Lasagna li rappreżenta l-Kroazja fil-konkors tal-Eurovision tal-2024 bil-kanzunetta Rimtim Tagidin. Kien Kutajar, Gaia Kawkli u Destiny se jippreżentaw iż-żewġ serati. Fl-istess waqt, Gaia u Destiny se jkunu wkoll qed ikantaw u jipprovdu spettaklu matul il-festival. Ir-rebbieħa tas-sena l-oħra Mirjana Conte se tkun mistiedna speċjali fil-lejla finali. Il-ħidma l wieħed mill-aktar appuntamenti favoriti mal-Maltin u l-Awċin ma taqta' xejn. In-nies li ħajkunu qegħdin id-dar jaraw dal-festival ma jkunx qed jifhem kemm hawn nies involuti. Hawnhekk nikkalkulaw li b'kollox ħajkunaw bejn 700 u 800 ruħ involuti bejn ħaddiema li qed jarmaw, ħaddiema tas-sigurtà, ħaddiema tal-forzi tal-ordni, it-tekniċi kollha, ħaddiema tal-PBS li nixtieq nirringrazzjahom ħafna għax-xogħol u l-impenn siwi u nemmen kontinwu li jagħtu għal dan il-festival. Kull min ħajattendi hawnhekk f'dan il-jiem ikun segwi il-mezzi soċjali tagħna biex nuru kif ħajkunu t-toroq għall-aċċess ta' hawnhekk u kull ejja ngħidu kull suġġeriment li qed nagħtu kif għandu jsir l-aċċess għal dan il-festival. Minn 18 il-kanzunetta fis-semifinali tal-ħamis, 12 jgħaddu għall-finali tas-sibt li ġej u l-kanzunetta rebbieħa tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest fi Vienna. Ix-xandri diretti mill-MFCC kemm tas-semifinali l-ħamis u l-finali tas-sibt jixxandru fuq Television Malta.